Is-sajjieda Maltin u Għawċin se jibbenefikaw minn sorveljanza meħtieġa biex fi żmien l-istaġun tal-lampuki jevitaw problemi li dejjem kienu jaffaċċjaw. Dan tħabbar f'konferenza l-aħbarijiet mill-Ministru għall-Bidja Sajt u Drittijiet tal-Annimali Anton Refalo. Il-Ministru Refalo qal kif wara s-suċċessi ta' ħidma fil-fora reġjonali tal-Mediterran flimkien mal-Unjoni Ewropea, illum ninsabu fi żmien fejn nistgħu nissalvagwardjaw lis-sajjieda tal-lampuki minn theddid fuq il-ħidma tagħhom minħabba konflitti fuq ċimi fl-ibħra internazzjonali. Din is-sena id-Dipartiment tas-Sajt u l-Akwakultura ippjana kif se jkun dan il-monitoraġġ li jkopri l-qosma ta' interess fejn jkun normalment miftuħa iċ-ċimi tal-lampuki tas-sajjieda Maltin u Għawċin. Dawn is-sorveljanzi se jsiru fl-ibħra madwar Gżejjer Maltin li jestendu għall-ibħra internazzjonali. Intqal kif dan id-dipartiment kellu divers taħdidiet mal-awtoritajiet kompetenti biex b'kollaborazzjoni u b'assistenza lill-istess dipartiment jiġu solverjati l-ibħra skont il-Kummissjoni tas-Sajt tal-Mediterran. Fix-xhur li ġejjin, il-Gvern se jkun f'taħdidiet mas-Segretarjat ta' din il-Kummissjoni sabiex jestendi l-monitoraġġ tas-sajt tal-lampuki.